Robert Abela ma jridx iwieġeb domanda sempliċi jekk kellimx jew le lill-predeċessur tiegħu Joseph Muscat brabta mal-allegazzjoni li l-eks mexxej tal-Labor qiegħed iwettaq frame-up fuq il-Ministru Chris Fearn. Wara li fil-bidu tal-ġimgħa batna nistaqsu dwar is-suġġett lil Muscat innifsu, issa Abela ħassa bi kbira sansitra jagħmel referenza għalih jew jipprova tal-inqas jiddefendih u mistoqsi jekk għandux fiduċja f'Muscat, Robert Abela baqa' sieket. Dr. Abela, ġifieri inti għadek ma kellimtux lil Joseph Muscat brabta ma dawn l-allegazzjonijiet. Għax dawn allegazzjonijiet seri. Fiduċja sħiħa fid-deputat Prim Ministru. Ġifieri flex Prim Ministru m'għandekx. Għal-Kamras Robert Abela qed jgħid li għandu fiduċja fid-deputat tiegħu iżda jibqa' sieket dwar Joseph Muscat fejn ħareġ aktar fid-der l-instabbilità u l-qasma li hemm bejn il-fazzjoni ta' Abela u ta' Muscat. F'temp ta' 5 ijiem Robert Abela kellu tal-inqas żewġ okkażjonijiet sabiex jiġħad li dan l-allegat frame-up qed jinħema mill-kamp Laburista partikolarment min ta' Joseph Muscat. Iżda minflok Abela spiċċa ċaħad lill-eks mexxej tiegħu 3 darbiet.